Proposti intiżi biex tiżdied it-trasparenza u l-parteċipazzjoni pubblika fl-operat tal-ERA, l-Awtorità dwar l-Ambjent u r-Riżorsi. Din hi l-mira prinċipali ta' abbozz ta' liġi mressaq mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista intiż biex jemenda il-liġi dwar l-ERA. L-abbozz kien ippreżentat lill-Iskrivan tal-Kamra Raymond Cicluna mill-Wip tal-Oppożizzjoni u kelliem għall-Ambjent Robert Cutajar flimkien mal-Viċi Kap għall-ħidma fil-Parlament David Agius. F'kumment ma' Net News, id-Deputat Robert Cutajar spjega li l-anta iktar trasparenza u parteċipazzjoni pubblika jinkiseb permezz ta' 3 miżuri prinċipali. L-ewwel punt illi l-ERA ma tibqax tiltaqa' bil-bibien magħluqa imma kull laqgħa tal-bord tibda tkun miftuħa għall-pubbliku, mhux biss però il-pubbliku jibda jkun infurmat minn qabel u allura l-aġenda u l-minuti jiġu komunikati minn qabel. U koll importanti li l-pubbliku inkluż laqdiet ambjentali ikollhom il-possibilità illi allura wkoll b'dan l-abbozz ikunu jistgħu jresqu r-rakkomandazzjonijiet tagħhom fuq kull każ għandhom jew le interess dirett jew le, aħna qegħdin ngħidu illi laqdiet ambjentali u l-pubbliku in ġenerali ikollu id-dritt illi jista' jressaq ukoll ir-rakkomandazzjonijiet l-oġġezzjonijiet tiegħu wkoll. L-għanijiet u raġunijiet ta' dan l-abbozz huma li jassiguraw trasparenza fil-proċedimenti tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi bil-pubbliku konċernat u kull organizzazzjoni mhux governattiva li tippromuovi l-ħarsien ambjentali jingħataw opportunitajiet minn kmieni u effettivi sabiex jipparteċipaw fil-proċedimenti tal-istess awtorità, flimkien ma' aċċess għal proċedura ta' reviżjoni quddiem tribunal. L-ERA twaqfet fl-2016 meta l-qasam tal-ambjent infatam mill-qasam tal-ippjanar u l-iżvilupp. Ħafna jesprimu tħassib kemm verament din il-qasma waslet biex tiżdied il-protezzjoni tal-ambjent.